Hekk kif is-sajf daħal ġmiel u l-Maltin qegħdin jitpaxxew bix-xemx sħuna li taf toffri din il-gżira, id-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa u Prevenzjoni ta' Mart nieda l-kampanja Summer Safety sabiex jeduka lil poplu dwar saħħtu fil-jiem tas-sajf. Id-direttur fid-Dipartiment tas-Saħħa Paula Vassollo spjegat ma' One News l-ewlieni ta' din il-kampanja. Allura aħna ħassejna li nagħmlu kampanja holistika kemm fuq l-avviżi li nagħtu biex x'għandu jagħmel wieħed meta jkun hemm it-temperaturi għolin, kemm prevenzjoni anke minħabba il-kanser tal-ġilda kif ukoll wieħed jixrob iżjed ilma. Bla dubju aħna l-Maltin inħobbu żaqna mhux l-inqas ix-xiewi tal-laħam fuq il-gradilja tal-barbecue. Kien għalhekk li d-Dipartiment nidak tejjeb apposta li fih bosta pariri sempliċi u prattiċi biex l-ikel fuq il-barbecue jissajjar b'mod sigur l-aktar kif għandu jinxtew għall-laħam tat-tiġiġa fuq il-gradilja. Dan għal-fatt li jista' jkun sors ta' avvelenar minħabba li l-laħam jissajjar dirett fuq il-gradilja. Fost oħrajn iwissu biex il-pubbliku joqgħod b'sebgħinejn għall-laħam fuq il-barbecue. Jgħid li l-laħam u t-tjur jistgħu jinħatfu malajr meta tigriljahom u jistgħu jagħtu l-impressjoni li saru, għalli dan jista' ma jkunx il-każ u għalhekk jissuġġerixxi l-użu ta' termometru tal-laħam biex jiġi assigurat li l-laħam igriljat ikun laħaq it-temperatura interna irrakkomandata li toqtol il-mikrobi li jagħmlu l-ħsara. Hawnhekk jirrakkomanda li biċċa laħam tajba fuq il-barbecue titħalla tinxtew għal 3 minuti f'temperatura ta' aktar minn 63 grad Celsius waqt li l-burgers jitħallew jinxtwew f'temperatura ta' 71 grad Celsius. Parti oħra mill-ktieb tagħti sensiela ta' riċetti b'tomid bnini waqt li wkoll jingħata l-parid dwar it-tqassim tal-ikel, jiġifieri nofs il-platt għandu jikkonsisti f'diversi ħxejjes staġjonali, filwaqt li nofs ieħor jikkonsisti f'porzjon tal-ikel tal-karboidrati flimkien ma' porzjon ieħor tal-proteini. Dawn ir-riċetti huma bbażati fuq id-dieta Mediterranja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.